Konsultazzjoni pubblika dwar abbozz ta' avviż legali u linji gwida li għandhom lan li jtejbu s-servizzi fid-djar residenzjali għal persuni b'diżabilità se tdaħħal ir-regolamentazzjoni tal-ħarsien soċjali f'era ġdida. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusdecelis saħaq li dawn l-istandards ġodda se jħarsu drittijiet tal-persuni b'diżabilità u jollu l-istandards fir-residenzi filwaqt li jsir monitoraġġ tal-istess standards. L-għan huwa li fir-residenzi persuni b'diżabilità jingħataw l-istess kwalità ta' ħajja daqs li kieku qed jgħixu fid-djarhom. Irridu nserħu ras il-maħbubin, il-familjari, l-aħwa li meta il-persuna b'diżabilità timxi u tagħmel dan il-pass sa jkollha l-istess livell għoli ta' ħajja. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, stqar li dawn l-istandards huma bbażati u jirrispettaw il-Konvenzjoni għad drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Il-konsultazzjoni qed issir mhux biss mal-professjonisti u l-stakeholders li jaħdmu fil-qasam imma wkoll mal-persuni b'diżabilità fosthom persuni b'nuqqas intellettwali li fil-fatt jgħixu f'dawn id-djar. U dak huwa punt importanti. Hemmhekk qed naraw il-fatt li l-persuni b'diżabilità li jgħixu f'daw id-djar u forsi l-qudiem se jmorru jgħixu f'daw id-djar għandhom iċ-ċans jagħtu l-feedback tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Istandards tal-Ħarsien Soċjali, Matthew Vella, qal li dan il-mudell prattiku se jservi ta' gwida biex titjieb il-kwalità tas-servizzi offruti fil-qasam tal-ħarsien soċjali. Aħna bħala awtorità qed nistiednu lill-pubbliku ġenerali lill-persuni b'diżabilità, lill-service providers biex jagħtu l-opinjoni tagħhom, isemmu l-vuċi tagħhom għaliex aħna nixtiequ li dawn l-standards verament iħallu impatt sinifikanti fil-kwalità ta' ħajja ta' dawn il-persuni.